Aħna tim żgħir għax hija kumpanija pjuttost żgħira bħala Kumpanija Nazzjonali tat-Teatru u allura kulħadd imittidu naqra biex jgħin lil xulxin. Però ovvjament għandna dipartimenti tal-produzzjoni, tal-marketing, għandna stage manager full-time għall-ewwel darba li ma tantx seħħet Malta ħanajdu hekk. So bil-mod il-mod qed nikbru. Bissa ħadha l-kollaborazzjoni mal-MCAS l-idea li nibqgħu nikbru u nissaħħu anke amministrattivament u hemm pjanijiet anke mal-Kunsill tal-Arti li nkomplu nkabru hawnhekk. Mal-qlib tal-istaġuni jibdew ħajjiet ġodda u jiftħu fjuri kull kulur. Iżda mhux biss. Teatru Malta qed jippreżentalna programm ġdid bi produzzjonijiet għal udjenzi differenti. Kemm għal dawk mitħla tat-teatru kif ukoll għal dawk li qed iridu jitħabbu miegħu. Teatru Malta dejjem tibdel daqsxejn il-ġild tagħha lek aħna nvaraw programm kull 6 xhur għax inkella nsiru għamara antika mhux teatru flessibbli. U allura naħseb li hu importanti li wieħed jaraw koll inizjattivi mhux biss il-produzzjonijiet. Il-produzzjonijiet għandna ħelwin ħafna, għandna kollaborazzjoni ma' Teatru Għanonna l-ewwel darba li l-hom 25 sena jaħdmu u qed nagħmlu promenade piece għallu inti tiġri warahom jisimha dik is-siġra f'nofs ta' triq ġewwa l-MCAS tal-Arts Festival. Hija produzzjoni li ħajkollha ħafna effetti u akrobati. Mbagħad għandna produzzjoni għal klip Fido, literalment għal klip għax dina ħajkun hemm kor li qiegħed juża ħsejjes tal-klip u l-klip mistednin jiġu jarawha ġewwa Taqali. U ora li huwa musical fidlam kif konna minna bil-Pento missa żviluppajna għax l-idea wkoll nibqgħu niżviluppaw xogħlijiet li għamilna. Tajb ukoll nsemmi li hemm ħafna inizjattivi fosthom li għamilna manifesto illi qed jitkellem fuq isma' x'maħniex nagħmlu iktar milli x'aħna nagħmlu u x'hemm bżonn li nagħmlu għax aħna nagħmlu nafu. U ħassejna li għall-ewwel darba forsi flok strateġija nagħmlu manifesto li għal Teatru Malta kumpanija flessibbli iktar jagħmel sens. Fost ħafna wkoll inizjattivi oħra li nistieden wieħed jarhom fuq il-programm. L-artisti għandhom bżonn l-appoġġ ftit minn kull imkien, ġifieri jiena nemmen illi bħalma inti għandek bżonn l-isptar, għandek bżonn l-artisti biex ikollok ħajja tagħmel sens. U għalhekk nemmen illi l-kollaborazzjoni hija kollox f'pajjiż żgħir bħal tagħna, ġifieri m'għandniex dak il-budgets jew dak is-saħħa ta' nies illi jistgħu jaħdmu waħedhom. Mela aħna iktar il-programm tagħna huwa mifquh kollaborazzjonijiet mal-Teatru Manuel, mal-Europride, mal-MCAS, ma' ambaxxati. Jiġifieri naħseb illi l-idea li kull proġett isib kollaboratur anke biex nagħmlu inizjattiva, jekk se nagħmlu masterclass eżempju għax għandna anke l-masterclasses jew inkella se nagħmlu l-Atelier Francis Ebejjer ġejna f'intajnih mal-Manuel li se jkun post fejn kitba ġdida jew proġetti ġodda jistgħu waqt ġimagħtej jissawru. Allura is-support li sibna mill-Manuel importanti f'dak il-każ, is-support li sibna minn ħafna entitajiet u dejjem infittxu aktar support. L-idea wkoll li mhux nagħmlu biss xogħol oriġinali ma anke naraw x'għamilna u kif sa narġgħu nużawh, ħalli jkun hemm dal forma ta' riċiklar jew inkella ta' kontinwità.